Għal-Munxarin Fawdex din is-sena hija speċjali mhux biss iċċelebraw il-100 sena mill-konsagrazzjoni tal-parroċċa dedikata lin-nawfraġġju ta' San Pawl, iżda wkoll is-60 sena mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u s-Santa Sede bdew jitfakru minn hawn illum. Din il-komunità Uċija għandha l-uniku parroċċa Fawdex iddedikata lin-nawfraġġju ta' San Pawl. U llum fil-Munxar ingħata ġieħ lill-Patrun San Pawl bil-festi fil-Knisja, l-festa liturġika. Il-festa titolari tiġi ċelebrata din is-sena nhar il-25 ta' Mejju li ġej. Il-pontifikal solenni fil-parroċċa tal-Munxar it-tnejn filgħodu tmexxa min-Nunzju Apostoliku għal Malta, il-Monsinjur Savio Tajfaj, assistit mill-Isqof Fawdex, il-Monsinjur Anton Tewma. In-Nunzju Apostoliku ma' TVM News għalli l-funzjoni tiegħu għandha żewġ għanijiet. L-ewwel jkomplu jissaħħu ir-rabtiet bejn is-Santa Sede u l-Knisja f'Malta, rabtiet għal Monsinjur Tajfaj li komplew jissaħħu ma' żmien. Funzjoni oħra hija t-tisħiħ tar-rabtiet diplomatiċi mal-Istat Malti. We are in good terms, and of course, more also the pastoral care of His Holiness, expressed, and also his solicitude to the people here. And here, I've been here only for about 2 years, but I found the people here very cordial, and they have very good Christian traditions. Their faith is very firm, and I really learned a lot from them. Monsinjur Tajfaj għalli jkun biex jeraq li f'din il-ġurnata tal-10 ta' frar jiftħu ċelebrazzjonijiet ta' 60 sena ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn is-Santa Sede u Malta. Fawdex barra fil-Munxar fejn it-titular tal-parroċċa jfakkar il-ġrajja tal-10 ta' frar, żewġ lokalitajiet oħra għandhom rabta ma' San Pawl. Il-parroċċa tan-Nadur iddedikata lil martirju ta' San Pietru u San Pawl nhar l-Imnarja, waqt li l-komunità ċkejkna ta' Marsalforn ukoll tiċċelebra l-konverżjoni tal-Apostlu tal-Ġnus San Pawl.